ħafna ħjar mill-bieraħ. Issa dan kun aħjar mill-lum. Il-ħajja ma żax kun biss wart. Imma mix-xewk joħroġ il-wart. Biex inti it-tijem il-ħelu tkun doqt il-melħ. Kellam se tinduna illi l-ħelu mhux mielaħ. Biex titħaq tkun taf tikbi. Għax hekk qatt ma kbejt ma tafx jiġifieri titħaq. Jiġifieri l-ħajja hija borma li rridu nwadbu nkollu fiha. U għada nkun aħjar mill-lum. Hekk biss. Għedha ħafna aħjar minn fejn tlaqt. ħafna. Imma da aħjar mill-lum. Żgur. Brava. Hekk biss.